huwa kompletament kontra ir-regoli għal membri Ewroparlamentari li jużaw allowances Ewropej għal skopijiet politiċi domestiċi u partiġjani. Każ bħal dan għandu jkun riferut lill-Olaf. XR Nick Ayosa, Policy Officer fiħdan Transparency International. Ayosa kien intervistat mill-ġurnal internazzjonali Politico f'artiklu dettaljat dwar il-każ skandalus. Ta' min jgħid li l-Olaf hija entità fiħdan l-Unjoni Ewropea li tinvestiga każijiet ta' frodi ta' fondi Ewropej. Kienet il-gazzetta Kulħadd illi nhar il-ħadd li għadda żvelat li dawn il-membri parlamentari qed iħadmu skema u qed jużaw parti mill-4,290 euro li għandhom kull wieħed fix-xahar biex suppost jamministraw uffiċċju fil-Kostitwenza. Bekk il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil qed idaħħal kemmxa tajba kontra ir-regoli Ewropej. L-artiklu jfakkar il-passi li ttieħdu fil-konfront ta' politiċi oħra fl-istess pożizzjoni tal-MPs nazzjonalisti, akkużati b'emil simili. Fosthom Morton Messerschmidt mid-Danish People's Party u Marine Le Pen mill-Front Nazzjonali Franċiż. Fid-dawl ta' dan l-artiklu, il-Partit Laburista reġa' sfida lill-Partit Nazzjonalista biex ikun li jmur għand l-Uffiċċju ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea biex ikun investigat kif flus tal-Parlament Ewropew qed jispiċċaw fil-but tal-Partit Nazzjonalista. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista kien innotat kif minn 3 skemi dubjużi jew illegali, iċ-ċedoli, l-iskema pagi PN u din ta' frodi, il-Partit ta' Simon Busuttil daħħal iktar minn 4 miljun euro. F'kull każ spikkat in-nuqqas ta' trasparenza. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch innota kif Simon Busuttil għandu x'jaħbi għaliex kieku kien jilqa' l-isfida diretta li saritlu. Għandu x'jaħbi għaliex mill-allowances illi kienu qegħdin jirċievu it-3 membri parlamentari Ewropej illi kważi laħqu 500,000 euro sa mill-2014. Dawn kienu qed imorru għall-Partit Nazzjonalista kontra regolamenti Ewropej u l-isfidi hija ċara. Jekk m'għandek xejn taħbi, mur quddiem l-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi u tlob investigazzjoni. Ħalli naraw kemm intom kontu qegħdin taġixxu fl-ispirtu u mal-liġi Ewropea. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Gino Kawki innota kif il-każ spiċċa ġibet l-attenzjoni ta' Transparency International u midja barranija. Hawnhekk stqar li dan huwa skandlu li tassew qed iħammex isem Malta u tenna li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jaraf li l-iskiet quddiem skandlu bħal dan mhuwiex risposta.